Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Il-programm tal-lum għanna mistieden ġdid, għanna l-Dani, għanna l-Kalċton Vella, u mija għan nitkelmu fuq il-karriera tiegħu fl-għana, xfettillu, jibda janni pal l-għanija l-ora, forsi differenti mill-għanija l-ora, u nisimu wkoll xi recordings, forsi mhumiex antiki, ma forsi antiki wkoll, li għandu ma sħabu l-għanija l-ora. Għandik merba, Dani, u nieħu gost nistiednek dan il-programm, għaliex sissa kellna varjetà kbira, sew żgħażagħ, sew xjuħ, u mux għafejn najdu inti wieħed minnom minn dawk li għadek tanni u ta' min wieħed ikompli jintervista il-għannejja ta' zmina. Mela, kemm għandek żmien l-lum, Dani? Jien attwalet fis-16 ta' Jannar tal-1950. Jiġifieri għandek kemm? 50 sena sewwa. U meta bdejt flana? Bdejt flana ilu ma 18-19 sena ilu. Sewwa. U x'ħajrek dan? Jena minn dejjem kont inħobba għana, minn dejjem kont niġri rajja u dejjem kont ngħid kemm nixtieq li nintaqa' ma' dawn għannejja li huma biċċiet minnhom mejtin. U naqdef illum, naqdef għada fl-aħħar nexxieli hu. Meta kien l-ewwel darba li ħixtanni? Għadni niftakar l-ewwel darba għand ħabib tagħna l-ummejja ċikku perċitu tal-Vgura. Ma min imbuttak, jew min ħajrek, jew kella inti. Tal-ħanut kien jarana nannu kien jgħidin nitlu għannu għal feqdin t-dejqu. Mbagħad kien hemm ħanut ieħor ħal-ormi ta' sensa fejt. U konna nitlu nannu wkoll għandu. Għax kienu jannu llum il-ġurnata ma diġ is-seranem. Sewa. Min kien l-ewwel għannej li għandna miegħek fil-pubbliku qed ngħidu? Fil-pubbliku. U tiftakarx? Niftakar jekk ikolli ngħid Fredu taż-Żejtun. Fredu Abela, sewa. U kif mortik dakinhar, kif mort? Nittrijatu għax għannej kbir Fredu u għannej tajjeb. Mbagħad tibda tfittex pereżempju ntqajt ma' Karnu Bonniċ il-Baħri, ma' Ċikku, ma' Tasika. Però naħseb li Fredu jiena f'kif dak jolqotni li kapaċi minn għadu jibda jgħinu ħafna u jtieħdu l-konfidenza li donnu xi għannej ieħor ma jtirux, ma nafx forsi qed nieħu żbalji, ma naħseb Fredu għandu dak id-don. Fredu umri. Ħafna ġifieri ta' għax bamboċċu wieħed milli kien ikollna xi programm ejja Fred magħna jiġi wkoll, għafura ma konniex ta' klassi tiegħu ma kien jiġi wkoll. Ċikku kien jiġi wkoll, Tasika jiġi, ma naħseb li Fredu Abela jiena ngħid taż-Żejtun. Kapaċi dak li jkun jaġġevu ftit jgħinu ħalli ma jħossux skomdu, fis-sens li ma tantx ikun hemm Fredu toħu pjaċiru esperjenza. Għannej onestu. Issa, tiftakarx il-postijiet fejn għannejt? L-ewwel sarata kienet ħal-qormi għandha sensa fit. Sewa. Ħal-qormi kienet. Ma tafx ismu ħanut? Il-ħanut insejt ismu jatta Farzina. Ma ġara xejn. U għanċikku għannejna u kol ta' imma hemmhekk ġifieri. Għanċikku perċitu qed tgħid. Sewa. Is-senti minn ħal-qormi, l-għana jiena daqshekk niftakru kien fl-aqwa tiegħu 30-25 sena ilu. X'taħseb li hija raġuni kif waqa' daqshekk? X'ġara eżatt? Isu id-delizzju ġeldak mal-akbar ħbieb, George. Għaliex? Għax l-lum daħlet isa daqxej l-impika b'frana biċċiet minn sħabna jaraw ġil qudiem frok jistidnuk iżjed warbuk. Qed niftehmu. U jekk tgħid xi ħaġa frana forsi joħduha b'offiża. Meta m'għandux ikun għax l-għana ismu miegħu, l-għana jiena kemm darba ħobb ngħid, l-għana huwa gideb, qed nikdbu fuq ħaġa li mhijiex mhux veru, ġifieri ma nafx għalfejn. Imma George illum ma tistax tieħu pjaċir, għax illum minn għalik ser tagħmel sejana biex tagħti pjaċir in-nies u tieħu inti. U jiġi bniedem maħsub mingħajr inti ma tkun preparata għal xejn u minn għalih
minn għalik sa tuħu pjaċir u pjaċir titilfu. Sewa. Ma ħal-ormi kien hemm xi erba' teħwienet nafhom sewwa jiena. Ħal-ormi ċikku kallu gabbana u ġebrija. Kulħadd hemmhekk janni. Sewa. U kien hemm ingħata l-Vittorja wkoll. Dak ma niftakarhom Ġorġina. Ma niftakarhom tal-Vittorja. Imma mbagħad jekk inti anke l-ambjent stess kien ħajjar biex ikompli dan l-għana. Issa tgħid forsi għaliex ma kienx hemm min ikompli. Għax pereżempju l-Laws minn beda. Il-Laws minn hemm konna nisimgħu Fer Gabbani. Eżatt. Però llum tmur għand ħanut ta' xi tnejn xi ġiex teħwienet jew tlieta li jixtiequ s-sirrana għandhom nar taħat filgħodu. Kif naqbad ngħidlek tgħidu nagħmel ħaġġib għannejja, ħaġġib kitarristi li m'għandix irridu dur inkwiet. Kulħadd hekk jgħidlek. Ġifieri dan assoċjat mal-inkwiet allura. Hekk jgħidulek, jiena ifhimna ħanilek waħda, l-għana nħobba, ħabbejta u nibqa' nħobba. Però iġġeglek mal-akbar ħbieb Ġorġ. Li ħasra għaliex fil-waqt li il-barranin sew bil-ħidma mhux tiegħi bistaġi fi ta' ħafna nies oħrajn qegħdin jintilfu llum u jistudjaw u jsaqsu u jitolbuk u tikbilhom u jiktbu fuq l-għana tagħna u mbagħad aħna tintu bis-sieq u jekk ħajbqgħu serin dal-affarijiet dal-impiki fil-vojt ħajjiġi li xi darba ngħidu ara l-għana kien. Spiċċat. U għalhekk hija ħaġa ħażina li mhux ma nsemmuhom dan l-affarijiet idu nsemmuhom ħalli jirranġaw. Imma fl-istess ħin wasal iż-żmien li min qiegħed fix-xogħol jara daqsxejn waħda responsabilità kbira li għandu. Issa, jekk aħna nippruvaw niftakru daqsxejn waħda fejn għannejt minn dak iż-żmien law, fejn kienu l-postijiet li għannejt fihom? Għannejna ħafna bnadi Ġorġ u għannejna pereżempju ħal-qormi għannejna feħwienet fil-Vittorja. Allum il-ġurnata ġiri monna nar taħat fil-ħodu. Għannejna għant it-tifel ta' ċikku. Għax ħadu t-tifel tijaw, Marju. Għannejna ta' ġanna. Iż-żejtun. Għannejna meta kallu l-ħanut Fredu. Meta kallu l-gazim Mikil. Għannejna f'ħafna bnadi u. Ħalli nisimaw issa silta zaħira. Forsi twissa naraw, skont kif jimxi. Tiftakar ta' min is-silta? Mijiet janni? Jekk Minister Zball, Njanu l-Brazz, ta' Sika, jiena u l-Budaj. Min kien qed idoq Dak kien qed idoqilna l-ħabib tiegħek Bozin, qabel waqaf mid-daq. Sewa.
ما تكفاش وبالخفة اللي عندك فوقك ينقاس من خيرك تعط من تعش قلبي مش كنا
Mela, emmek smajna, kważi nsejdu program
Aġidinna Danny kjoġbok min kien qed jannu idoq għal min forsi ma semax il-programm il-bidu. Id-daqqaqa kienu prim Paolo Urbozin. Musea u Spiru jikkumpanjaw, Spiru tal-gas u Musea tal-Rusi. U għannejja kienu njenu Borċ il-Brazz, il-Budaj ta' Siġiwi, Franz Kakija, jiena u Tasika, Joseph Meri. Issa, dan inti laqqajtom mid-dera mod kif sewa, daka kif ejdin xej waħda batanx baqna ħin, imma is-sol da kif tiltaqgħu bejnietkom? Daka, per eżempju, jekk ikollok xi programm ikun tiegħi. Jiena ngħid illum ħanejt il-daw. Meta tajt programm ikun tiegħi ġifieri inti tuħu l-intrigu? Neħu l-intrigu biex neħossib il-kitarristi u neħossib l-għannejja. U ħafna drabi dana tagħmluh speċi għal-gost iktar milli biex jiddaħħlu xi flus. Għal-gost nagħmluh dak. Ma tantx hemm flus. Għax anke meta tisma' lilek tanni, pereżempju jew tgħid ħareġ sabiħ il-programm tgħid sodisfatt jienu. Sewa. U hemmhekk intom kif titlaqgħu ma' xulxin? Pereżempju, inti għaliex f'dal-każ iddeċidejt li tanni ma' Zeppi u l-Bugazzi deċida li għanni ma' Franz. X'inhix? Il-Brazz, mhux il-Bugazzi. Il-Bugazzi sewa, il-Bugazzi mal. Daka, fibni ħanek, daka ħna meta nintaqaw nkunu qisna kalibru wieħed. Ma nintaqżlux, daka jibda l-ewwel wieħed. Kif jiġi mbagħad? Jew tanni momentanni xorta sodisfatt, tifhem? Għax ma nienu, ma Tasika, ma Fredu, ma Ġanni, jekk ikunu tajbin ma kollha tħobb pjaċir tanni magħhom. Issa da Paolo Frendo l-Bozin veru kellu 4 prejem tajbin fil-programm. Ħasra li m'għadu xi doq. Imma speċi dan issa tista' tgħidu x'inti kont waqt il-programm jien darba rajtu kif taf inti kont ħadni għandu u rajnieh ukoll u smajnieh ukoll. Imma għas-semmija li qatt ma semmawh. Jiena niddubita kemm minnhom jemnu li dana jivvintaħ dak il-ħin. Dak il-ħin. L-ewwel ħaġa u xek u mhux sens ħażin ta' ngħid huwa bniedem li ħajtu kollha jduq dan. Dejjem iduq dak. U allura speċi imdorri bihom l-affarijiet. U fl-istess ħin qatt ma jduq waħda bħall-ora. Għax għandu id-donu. U għandu kapaċi ju. Dak għalih asli li ma trittajt. Dak għalih il-musija trittejt. Għax hu kien iduq magħhom. Sewa. Min dejjem idoq magħhom ġifieri. Xi kemm tasbilu jdoq dak, kemm jgħidu ħafna. Il-Bozin? Il-Bozin mhux minn mindu kien tifel kien idoq. Ġifieri dejjem għandek 50 sena daq. Pawlu minn dejjem. Issa x'inhi raġuni li meta pereżempju intom wasaltu fil-gadenza. Dak qed tal-affarijiet mhux għax ma nafhomx ta' biex min jismani jkun qed jitgħallem xi ħaġa. Min jiddeċiedi l-gadenza? Jew min jibdiha pereżempju? Il-gadanza meta tkun serata, pereżempju tgħid mela gadanza tieħod li daqshekk. U min jieħu ħsieb il-ħenijiet jgħidlek tista' tibdija. U kważi tant jidra illi iġibek eżatt. U meta jkun programm tajt ta' min jieħu ħsiebek tgħidu ma nsemmu xejn 10 minuti qabel jew 8 minuti qabel għamil li sinjalu jibda l-ewwel wieħed li beda. Ma s-soltu donnu li min jorganizza jibqa' l-aħħar, sewa qed ngħid jew inkella din kombinazzjoni ġdida. Le, dika pereżempju inti qed tgħid għax jiena organizzajt dak u bqajt l-aħħar jiena. Dika l-ewwel għan jabdija njenu Borċ il-Brazz. Suppost bedu, imma forsi jew kien baqa' xi naqra ħin u komplejnija. Qed tifhem le dika ma tagħmelx differenza. Ara pereżempju jiena kien tiegħi dak, għas bdejt jiena l-ewwel għax dejjem kien hemm minnu kalibru aktar minni wkollu. Ma bħala proċedura di taħdem jew le? Jiġifieri li inti qed ngħidlek li min jorganizza l-programm suppost li jispiċċaw. Jew inkella ma tantx infittxuha Ġorġ aħna ma tantx infittxuha. Tajjeb. Imma jekk aħna noqogħdu issa għall-programm tantx baqgħna ħin, imma intu qbadtu żewġ suġġetti differenti hux veru, kontu żewġ pari, żewġ suġġetti differenti, però indirettament tinfluenzajtu xulxin għax ngħidu kif inhi. Ma tantx fis-sens tal-għana illi tkajtu, sempliċement bqajtu għaddejtu għassija u kuntenti b'xulxin u bqajtu hemmhekk. Għax dana ħanejdlek Ġorġ, dana min ikun min għandu rana fih. Isib xi jgħid fuq kollox. Inti taf xi ġifieri, Ġorġ. Jekk minn bniedem irid janni bissew, fuq oġġett mhux joħloq. Sawa veru. Suġġett.
Tajjeb, jiena nirringrazzjak b'xorta ħażina il-ħin spiċċa ġen ma tbiex nistidek il-programm tal-ġimgħa d-dieħla u nisimgħu mhux biss lilek tgħidilna iktar fuq ħajtek, imma nisimgħu wkoll xi programm sabiħ bħalma smajna illum. Nirringrazzjak u lilkom eżis semmja nistedinkom għall-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tagħna, intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.